Il kantina ta' tija jisima Rome of the Kind. Hija kantinetta pozittiva u nixtieqkom li tifhmu l-messaġġ tagħha. Temmek u koll l-Michela, interpretazzjoni u koll mill-laqwa tal-kanzunetta tijak One of a Kind. X'kien din il-kanzunetta deċidejt u koll li titfawa Summer Hit Song Contest u xi tfisser għalik u koll bħala kanzunetta? Il-kanzunetta li tfisser messaġġ, messaġġ li għalkemm ħajkun hawn minn maqdrek jew jipprova jinnaf huwa każin tiddieb tibqa' dejja u tagħmel dak li tkun qed tagħmel. Issa għalfejn tal-Summer Hit. Salam daħant backing vocalist ma' Joseph Refalo u il-fil ta' s-sala u ġobna għal-radda ġdejna li nitfaw song. Taħi, pullum edha unek. Preparata l-kommenti tal-ġurija? Tlaqna, Rosman. Mela, kanzunetta sottili li kienet addattata ferm għalik, Michela, fl-opinjoni tijaj, u anka l-vuċi tijak, l-għalix l-vuċi tijak hija sottili u veru angelika bħala kantanta. Performijat il-kanzunetta b-mod tajjeb ħafna, kontri relax fuq il-park, jider li il-profi ġenerali li għamilna ħadmu fuqek ukoll u nixtieq nawgura lek ukoll għal-fażijiet li jmiss tal-kompetizzjoni. Proset, Michela.
minna ħatijak Fjona. Fjona ħatkun edha tikkummenta dwar l-istil, id-dera tal-kantanti li kolli ħdejja. Eżatt, l-istess id-dera tabbina ħafna, tajjeb ħafna mas-song, għax għandek il-lejs għandu luk naqra soft, anka dak il-fjuri li għandek maxarek, u li għamil tajjeb għax tfajt dik il-sidrija tal-denim battajta luk taqxejn iktar casual isa. Ġifieri naħseb bħala luk għall-mas-song edha tajba ħafna. Ok, ħankomplu b'Amelia. Mikela, kantanta potenzjal, però bdejt l-ewwel noti ma smajthom xiena, ma nafx jaqblu x'miegħi hija tal-ġurija, ma l-ewwel żewġ kelmiet naħseb li tagħliqat ma tantx nistgħu. Kien hemm naqra problemi fl-intonation aħdem fuqhom kellek naqra flat notes. U bħala kanzunetta ħassejt li ma tantx kien hemm ċans fejn tagħmel naqra dynamics, jiġifieri fejn tola naqra iktar bil-vuċi għax baqgħet qisha dejjem l-istess is-song anke r-ritmu baqa' il-ħin kollu anka pre-chorus suppost il-pre-chorus qiegħed hemm biex jgħod bħala transition bejn il-vers u l-chorus biex intellaw naqra xi tip ta' crescendo jew xi ħaġa nippreparaw in-nies li ġej il-chorus. Ma kienx hemm dak fid-diska, allura ħassejt li kien nuqqas. Bħala diska naħseb li hemm bżonn timpruvja wkoll min-naħa tiegħi. Imma b'għaddejja, daw il-kummenti biex jgħinuk. Iktar kummenti fil-fatt qalet inna jistess one of a kind, ifisser li inti għandek tibqa' dejja, tibqa' temmen ukoll fik innifsek, però tieħu l-kummenti tal-kritika biex inti ttejjeb turalment fejn tista' dejjem ittejjeb inti. Issa jkun hemm xi kritika li inti ma tkunx taqbel magħha u għandek u tkun tista' ukoll tiddefendi lilek innifsek. Mr. Norman, min-naħa tiegħek. Id-diska ħelwa. Dan li għadu kemm intqal naqbel min jew xi daqsxejn ukoll, fl-istess ħin kif għad lill-kantant ieħor fi programm ieħor, u meta inti tkun hemm fuq inti qed tikkmanda, issa kif qed tagħmilha tiegħek għandek kull dritt u kull saħħa u ħudo u ħurigni f'idejk li tagħmilha inti d-diska. Jiena nixtieq ngħidlek xi ħaġa, Mikela, għandek messaġġ b'saħħtu ħafna jekk jogħġbok ibqa' ddieħ dal-messaġġ. Għandu bżonnu kull ħadd. Xi kultant inkluż jien stess. Jiġu sitwazzjonijiet fil-ħajja fejn ikollok ma taqtax qalbek inkella x'ħadd tagħmel. Jiġifieri grazzi ħafna ta' dal-messaġġ u ibqa' ddieħ ħafna nies. Roset, ħafna, għawnek rajna u kol il-kommenti tal-membri tal-ġurija, għal-din il-kanzunetta. Naf bħal komplement tal-kantanti, inti edha tipprepara u kol id-duet issa, ma minn se jkun id-duet tiegħek? Id-duet tiegħek ma' Nazzo Fajdi. Minn hawnhekk inselmu wkoll lill-Anna u ngħidula grazzi wkoll li laqgħet ukoll is-sedina tiegħek. Grazzi ħafna Mikela, applawżi ieħor sinjuri, dik kienet Mikela Dalli li bektajna wkoll bidu għall-edizzjoni tal-programm tal-lum bidu wkoll tajjeb ħafna jkun li ngħid ukoll għal dan il-festival għal dan it-tielet programm minn din ukoll is-sensi.